Hello tfal, il-parabola tat-talenti tistedilna biex inħadmu dak li Alla tagħna. Aħna l-koll għandna talenti differenti u xi darba aħna l-koll se jkollna ngħidu lil Alla x'għamilna u kif użajna fit-tajjeb bit-talenti li huwa tagħna. Jekk nużaw tajjeb bl-aħjar mod possibbli it-talenti u l-kwalitajiet li Alla fdalna bħal l-ewwa, il-ġenerosità u l-għena. Alla jberkna b'aktar talenti. Il-barka t'Alla hija waħda mill-isbaħ affarijiet li qatt tista' tiġrilna. Aktar ma nagħtu, aktar Alla jipprovdilna. Qaddis li għamel użu tajjeb minn talenti u l-kwalitajiet tiegħu kien San Martin. Kien 11 Novembru f'ġurnata kiesħa ħafna meta s-soldat San Martin ra tal-lab jirtrijat bil-kesħa u ddeċieda li bix-xabla li kellu fuqu jaqsam il-mantel tiegħu fit-tnejn u jagħti nofsu lil dan ix-xwejjeħ biex ikun jista' jipproteġi ruħu mill-kesħa. Is-soldati l-oħra li kienu ma' San Martin bdew jgħadduh biż-żmien għall-qalb tajba li kellu u għall-ġenerosità li kien wera minn dak it-tallab. Ma damux iżda mandunaw li huma kienu fil-ħażin għax daqqa waħda is-saħab kollu li telaq u ħarġet ix-xemx tiżreġ daqs li kieku kien is-sajf. San Martin raqad fil-font u dak il-lejl derlu ġesu fil-ħolm u qallu li dak li għamel ma dak ix-xwejjeħ tal-lab kien il-verità għamlu miegħu. Huwa sar nisrani u meta kiber waqqaf monasteri u sar isqof ta' Tours. Il-prayer space ser nagħmlu llum jisimha il-Borża ta' San Martin u għaliha għandek bżonn stampa ta' Borża ta' San Martin bil-frott ta' ġofija jew Borża ta' San Martin bil-frott reali. 3 biċċiet tal-karti żgħar, biro jew markers. Il-Borża ta' San Martin hija tradizzjoni Maltija li tfakkarna fil-karetta li kien juri San Martin ta' Tours. Ġo borża ta' drappi kolorita, it-tfal isibu ġews, lews, astan, tin, ħelu u frott ta' żmien il-ħarifa bħal rummin, tuffieħ u mandolin. Ħu ftit ħin biex taħseb azzjonijiet tajba li tista' tagħmel biex tħalli l-frott fil-ħajja tiegħek u tal-oħrajn bħal karità. L-ewwa ġenerosità, paċenzja u kull għajnuna oħra. Jekk għandek Borża ta' San Martin id-dar, tista' tikteb dawn it-3 azzjonijiet li fi ħsiebek tagħmel fil-ġimgħat li ġejjin fuq karti żgħar u żidhom mal-frott li għandek fil-borża. Inkella tista' wkoll tikteb dawn it-3 azzjonijiet ħdejn il-frott li hemm fuq l-istampa tal-Borża ta' San Martin. Issa, tista' tirringrazzja lil Alla għall kwalitajiet u t-talenti li tak u tistaqsih biex jgħinek tagħmel użu tajjeb minnhom għall-ġid tiegħek u tal-oħrajn. Saħħa ħbieb sakemm nerġgħu niltaqgħu.